Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-infiq mit-turisti waqtala f'pajjiżna kien ta' kważi 1.8 biljun euro dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn din fisret żieda ta' aktar minn 18% meta mqabbel mal-istess perjodu sal-oħra. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 130 miljun euro fuq perjodu ta' sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li bejn Jannar u Ġunju li għaddew żaru pajjiżna aktar minn 2 miljuni u 100,000 turist. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 320,000 turist meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur is-sena l-oħra. Anke n-numru tal-iljiem imqattajn iżdied b'aktar minn 10% hekk kif kollox laq kważi 12 miljun lejl. L-aktar li żaruna fuq btala kienu nisa f'waqt l-aktar gruppi ta' età ta' turisti kienu dawk ta' bejn il-25 u l-44 sena u dawk ta' bejn il-45 u l-64 sena. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ l-aktar suq popolari ta' turisti lejn Malta kien ir-Renju Unit bi kważi 450,000 turist fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena wara isegwu l-Italja u l-Polonja b'aktar minn kwart ta' miljun turist u wara isegwu il-Ġermanja u Franza. Is-suq Amerikan żdied b'aktar minn 12,000 persuna fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena wara li fil-bidu ta' Ġunju li għadda bdiet l-ewwel titjira diretta bejn Malta u New York fl-Istati Uniti.